xi qabelkom ħalli Merħba s-sib fil-għaxija ma nanna li Francesco għanibdu bombardjaw bil-domandi. Bdejna, Francesco, 5 minuti, 10 domandi, eja ħammurru. L-ewwel waħda, inti bdejt is-sersa minn ġkunitek, joqbattu esperimentajtu rajtek x'għamilt. Imma x'kien l-ikbar diżastru li qatt għamilt fil-kċina li tiftakar? Ifhem, jien dejjem kont diretton tal-kċina, dejjem nippruva nagħmel xi ħaġa, ma bad x'intħalt tal-competition, tħalt Bruce mimli li tħalt it-trenjot. Li taf x'in tagħmel. X'in nagħmel. U waħed mill-ikbar diżastri darba minnhom qed nagħmel cake, flok zukkor fuq il-milħ. Waqt il-competition? Le. Li għabba t-improvi. Minn hawnhekk insellem ruħti għax darba mlet pudina tal-bliħ kienet kollha mimlija frott u affarijiet u tafat il-melħ flok it-sukkor. Nizzel il-number 1. Masterchef, kif affettwak? Tajjeb, spiċċajt si kollok tiqaf ma' nies kollu tuħu selfies u daw l-affarijiet. Il-ħin kollu għadhom sallum ġifieri. Ara x-xef, tieħu pjaċir. Però kultant mhux imkien relax. Ma tistax. Ma tistax. Għaxi trid isminaw dex kwit spiċċa jafu kulħadd. Nizzel it-tu. Fran, meta ma tkunx fuq xogħol, inti s-sajjar id-dar jon kara tordna xi pizzi u xi take away. Le, jekk ikolli ċans u l-moħħ, nipprova dejjem insajjar. Dejjem nipprova nsajjar. Fit-take away mhux ħabib tiegħek. Mhux daqshekk, ifhem, kultant tkun tridi u tkun għajjen jew hekk. Jew ġibu minn għandek stess u tiġi. Imma tiegħek u mbagħad ma jkollokx qed tittiek. Mhux għalhekk. Kemm ħaddum tura wix-xim l-istess affarijiet. U għaqqa. Meta eżempju tistiden in-nies għandek, jew inti ħatmur jenna f'għand xi ħadd u ħassajjar inti da. Dejjem jistennew ċertu kalibru minn għandek sewwa, jew inkella jgħidu llum ma kellux aptit. Dejjem ħanut il-almutien, nipprova dejjem nagħmel l-aħjar. Il-problema l għandi jien, ġifieri nħalli għall-aħħar u dejjem immur nofs preparat. Ġifieri jekk għandhom jistennew sija ħajstennew 3 sigħat. Int għandek bżonn su chef full time miegħek. U driver u segretorju u minkilli. Illum għatlu nofsija qabel u ġibi driver minn hawnhekk insalmu l-Ġuljana li s-soqqitu sawnek ukoll tajjeb. Affarijiet tipo pastizzi Maltin. Ġieli provajt tagħmel jew affarijiet li ngħidulhom dak il-klassiċi Maltin ma tbabashomx tħallihom kif inhuma. U ġieli provajt esperimenta b'xi ħaġa Maltija? Le, ġieli għamilthom ġifieri fihom bħal pastizzi u hekk fihom daqsxejn ta' xjenza biex tagħmilhom, mhux ħadd tmur tfaqqas u bajk u tagħmilhom mal-ewwel darba. Però jien dejjem għandi l-istil tiegħi. Never change a winning situation. Jiena stil klassiku, stil dak l-istil romantiku ta' tisjir, mhux ħanoqgħod immismija u mbabas. Riċetta Maltija ma tintmix. Riċetta Maltija ma mmissiex, riċetta Taljuna kif suppost ma mmissiex, riċetta Franċiża kif suppost ma mmissiex. Għax għandi mmur imbabas għajjem. Francesco, U jiena iddejjeqni għax ħafna jippruvaw jagħmlu affarijiet differenti. Orrajt tajjub li nbidlu ċertu affarijiet u tipprova. Però issemmiex blok li sim tija isim differenti. Tassoċjuwex miegħu. Kieku ma kont chef, x'kontkom? Kummedjant. Kummedjant. Naħseb għandek xarfej, ta' emmi għaddiġa ġifieri. Le, ma għalina mitċajt, hemm xi ġob bieħol li kieku tgħid isma'. Il-negozju, fem, inħobb nimmaneġġja probabbilment hekk illum. Hemm xi kieku għandek is-saħħa li tneħħi ingredient mid-dinja kollha u ma jidhirx iktar limu. Il-banana. Il-banana. Dejjaqni. Aristra. L-ananas, il-pineapple fuq il-pizza. Le, insa. Guanciale, jew inkella l-bacon meta qed tagħmel carbonara. Guanciale. Guanciale. Carbonara għandi guanciale, bajt, bżar u pecorino. U akwa di kottura, biss. Daqshekk, ma tagħmel. Niżilha diġà. Meta jistidnu kallikel? In-nies jibżaw li ħat tagħmilhom tipo Chef Victor tagħmilhom. Bum, jew le. Ejwa. U tagħmilhom? Le, ovvjament, anke kieku ħażin tgħidilhom li tajjeb talaq widnejk u mnieħrek u kelli ġi tipprova tieklu. Intom taqalaw kritika sewwa. Aħna li qed narawha ikbar milli fil-verità jew inkella vera jkunu qed jaqlawlkom hekk. Taraw il-verità, dak li taraw huwa minnu, u mbagħad kemm int kapuċijin tiġi taqgħu tqom. Fis-sens. Titgħallem. Titgħallem imma ma taffettwokx b'mod personali. Nizzel it-ten. Il-medalja ħnieħdu. Il-medalja di tiegħek kollha kemmi biex imbagħad twaħħilha mal-ġakkittina ta' ċef. Jiena nixtieq nagħlaq miegħek billi tgħidilhom min xtajt tissuġġilhom biex iduqu. Killix. Ġbejn dak kien Francesco
Jekk tixtiequ li xi ħadd ieħor Frank Francesco ibatulna hawnhekk aħna narawkom għada. Grazzi Thank Frank. you. U dis għal kollox. Grazzi. Proset.